Hibernians rebbieħu l-ewwel unur tal-istaġun dak tal-BOV Super Cup meta fl-istadium nazzjonali ftaqal jerbu l-Birkirkara bl-iskor ta' 2-1. Kien fit-12 minuta li Birkirkara ħolqu l-ewwel azzjoni sejra tal-logħba. Kien frikik preċiż tal-espert Fabrizio Miccoli ballun imxiela fal-corner. Mill-istess corner kien Miccoli illi barra mill-ballun, il-keeper Jurgen Bord surprise, ballun jaħbad mal-lasta u jaqbes bil-kem-kem il-linja fatali. Wieħed b'xejn u lajta tal-gowl mill-parti tal-numeruzi Karkarizi dwiet mal-erba' tirjeħ tal-Istadium Nazzjonali. Reazzjoni ta' Hibernians fi 17 minuta bi free kick spettakolari ta' Clayton Failla, iżda daqstan spettakolari kien is-safe tal-goalkeeper Justin Haber. Il-Powlis tibdew iżidu d-doża tal-attakki tagħhom u fid-29 minuta kellhom gowl tal-Brażiljan Jorginho mħassar fuq pożizzjoni dubjuża ta' offside. Madankollu l-gowl kien fl-arja u dan wasal fit-32 minuta. U għal darb'oħra kienet azzjoni ta' corner ta' Failla b'Zek Muscat fit-tentattiv li anticipa lil attakkanti Paulisti bir-ras xeħed fix-xibka tiegħu stess u dan il-gowl fixkel xi ftit lil players Karkarisi b'Hibernians approfittaw u jġelu lil partitarji tagħhom jgħidu gowl għat-tieni darba. Għal darb'oħra protagonista kien Clayton Failla illi wettaq free kick preċiż u din id-darba kien id-difensur Nikola Vukanazz illi issorprenda li nsieħbu Justin Haber sab iskurja autogol klassiku. 2-1 u ekspiċċat l-ewwel taqsima. Fis-60 minuta erġajna rajna save ieħor ta' Justin Haber din id-darba fuq xut minn barra kaxxa ta' Bjorn Christensen. Mal-ħin iż-żjud Hibernians kellhom iċ-ċans illi jiskurjaw it-tielet gowl kif żewġ tentattivi konsekuttivi ta' Jorginho Christensen ġew imwaqfa b'mod konsekuttiv mid-difensuri Karkarisi. Sabiex ma tisfira finali ta' referi bdew iċ-ċelebrazzjonijiet ta' Hibernians li fetħu l-istaġun bil-kbir bir-rebħ ta' Super Cup u laħqu l-qofol tagħhom mal-preżentazzjoni tat-tazza lill-kapten ta' Hibernians Andrew Cowan mingħand il-President tal-MFA Norman Darman in Demajo. Riżultat finali Hibernians 2 Birkirkara 1 referi kien Marco Borch.